ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul is-sena li għaddiet, il-Gvern spiċċa bl-akbar surplus fl-istorja ta' aktar minn 436 miljon euro jew 3.9% tal-prodott domestiku gross. Dan wara li fl-aħħar tliet xhur tas-sena, il-Gvern kellu surplus ta' aktar minn 204 miljon euro. Iċ-ċifri juru li s-surplus tal-Gvern tela minn 100 miljon euro fl-2016 għal kważi 437 miljon euro fl-2017. Dan meta fl-2012, l-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista, pajjiżna kien irreġistra deficit ta' 362 miljon euro. Dan is-surplus kien ifisser ukoll żieda ta' kważi 336 miljon euro meta mqabbel mal-2016. Ifisser ukoll riżultat ferm aħjar minn dak imbassar. Fil-fatt, waqt li s-surplus imbassar kien ta' 1%, Malta rreġistrat surplus ta' kważi 4% li skont statistika tal-Eurostat kien l-ogħla surplus fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. L-istatistika turi wkoll li meta mqabbel mal-2016 id-dħul tal-Gvern żdied bi kważi 617 miljun euro waqt li n-nefqa żdiedet bi kważi 277 miljun euro. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll id-dejn tal-Gvern naqas bi kważi 86 miljun euro biex issa d-dejn tal-pajjiż naqas għal 50.8% tal-prodott domestiku gross, jiġifieri kważi 10% anqas mill-kriterji ta' Maastricht li obbligaw lill-pajjiżi fiż-żona euro ma jkollhomx dejn ta' aktar minn 60% tal-prodott domestiku gross. Fil-fatt, iċ-ċifri juru li fl-leġiżlatura waħda tneħħet iż-żieda kollha fid-dejn li saret minn tliet gvernijiet nazzjonalisti. Waqt li bejn l-1998 u l-2012 id-dejn nazzjonali tela minn 51% tal-prodott domestiku gross għal kważi 68%, matul l-2017 dan naqas għal ftit anqas minn 51%. B'reazzjoni, il-Partit Laburista innota b'sodisfazzjon l-istatistika tal-NSO u għal il-Gvern qed iħejji Malta ta' għada mingħajr il-piż tad-dejn li ħalla l-Partit Nazzjonalista. Qal li pajjiżna kien ilu ma jkollu sena piż tad-dejn nazzjonali daqs ikbax bħala proporzjon tal-ġid nazzjonali. Tenna li din kienet l-ewwel darba fl-istorja li l-finanzi tal-pajjiż tiebu f'sena ta' elezzjoni ġenerali u dan iġib fix-xejn ħafna diskors vojt li uża l-Partit Nazzjonalista biex jipprova jiġġustifika t-telf elettorali. Saħaq li ċifri pubblikati juru li Gvern Laburista kiseb l-ikbar surplus fl-istorja, l-ewwel titjib fil-finanzi pubbliċi f'sena ta' elezzjoni u l-ewwel tnaqqis fil-piż tad-dejn pubbliku.